Il-Ministri u s-Segretarju Parlamentari li jużaw mijiet ta' eluf ta' euro f'reklami fuq il-midja soċjali għandhom iroddu l-flus lura b'mod immedjat. Sostnaw dan il-kelliema tal-Oppożizzjoni Carol Aquilina u Therese Comodini Kakija waqt konferenza tal-aħbarijiet, fejn il-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-ġimgħa li għaddiet il-Kummissarju għall-Standards ippubblika rapport dwar l-użu ta' fondi pubbliċi sabiex saru riklami tal-paġni ta' Ministri u Segretarju Parlamentari fuq il-midja soċjali. Fid-dawl ta' dan ir-rapport, Carol Aquilina qal il-Partit Nazzjonalista qed jisħaq li l-governanza tajba trid tkun fil-livelli kollha ta' tmexxija ta' pajjiżna u trid tkun osservata minn kulħadd. Aħna nisħu illi dejjem għandu jkun hemm governanza tajba f'kull livell ta' tmexxija f'pajjiżna. Allura ninsistu illi minn fuq s'isfel fit-tmexxija tal-pajjiż kulħadd irid iġib ruħu tajjeb u josserva liġi u ma jabbużax mill-pożizzjoni tiegħu. Dan ir-rapport ikkonferma li ma fadal l-ebda distinzjoni bejn il-Partit Laburista u l-Gvern Laburista, tant li fondi pubbliċi qegħdin jintużaw f'reklamar għal politiċi Laburisti fuq il-mezzi soċjali. Min-naħa tagħha Therese Comodini Kakija qalet li r-raba' pilastru tad-Demokrazija Maltija qiegħed jaffaċċja ostakli tremendi li warahom hemm il-Gvern. Ir-raba' pilastru tad-Demokrazija Maltija u ċoe il-medja għandha ostakli kbar, qiegħda tiffaċċja ostakli kbar u li dawn l-ostakli huma ostakli illi qiegħed ipoġġihomla ħafna drabi il-Gvern stess. Therese Comodini Kakija qalet li l-Gvern qed jaħtaf id-dominanza tal-messaġġ. Din il-ġimgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kiteb lill-Awditur Ġenerali sabiex l-investigazzjoni li qed issir minnu tingħata priorità bilan li l-poplu jitħallas lura dawn l-eluf li ntefqu b'mod abbużiv.